Ħaddiema li jaqilgħu il-paga minima u li ilhom għal iktar minn sena fl-istess impjieg se jibdew jaraw żieda fil-paga minn dan ix-xahar. Dan ir-riżultat tal-ftehim storiku ffirmat ix-xahar li għadda bejn l-imsieħba soċjali, ftehim imnebbaħ mill-Prim Ministru Joseph Muscat. Riżultat ta' dan il-ftehim kien il-ġimgħa li għaddiet li ħareġ avviż legali biex il-ftehim jibda jinbidel fliġi. Mark Gregg, Senior Manager fid-Dipartiment ta' Azzjonijiet Industrijali u Impjiegi, spjega kif ftit wara li kien iffirmat il-ftehim storiku bdiet il-ħidma biex dak maqbul jidħol fis-seħħ. Għamilna laqgħat biex nifhmu eżatt kif ħajġi implementat l-agreement li ntlaħaq bejn imsieħba soċjali. U mbagħad bdejna l-proċess biex noħorġu l-avviż legali biex ovvjament l-agreement il-ftehim li ġie milħuq bejn imsieħba soċjali ikun bliġi, ġifieri jkun jista' jiġi implementat bażikament. Il-ġimgħa l-oħra ħarġet ukoll il-legal notice fejn hija kważi fotokopja tal-agreement, ġifieri dak li ġie maqbul ġie translated fliġi, u allura issa tista' tiġi implementata din iż-żieda fil-minimum wage skont dak li maqbul. Fil-paga li jmiss dawk il-ħaddiema li fl-aħħar tas-sena l-oħra kienu ilhom sena jew iktar fl-istess impjieg bil-paga minima se jieħdu żieda ta' 3 euro fil-ġimgħa blura minn Jannar ta' din is-sena. Biex imbagħad f'Jannar tal-2018 jirċievu żieda oħra ta' 3 euro fil-ġimgħa li jfisser f'temp ta' ftit xhur il-paga minima tiżdied b'6 euro fil-ġimgħa. Gregg spjega li dawk li malqux is-sena fl-impjieg tagħhom se jirċievu żieda malli jalquha, filwaqt li rrimarka li żieda tmur lil minn żiediet oħra li jista' jagħti l-Gvern. Dawk il-ħaddiema li għadhom ħajjalqu s-sena ħajjieħdu żieda ta' 3 euro f'għeluq is-sena tagħhom. Mela jekk xi ħadd beda jaħdem mal-employer tiegħu ma nafx f'Awwissu ta' s-sena l-oħra, f'Awwissu ta' din is-sena ħajjieħu żieda ta' 3 euro fil-ġimgħa. U mbagħad f'Awwissu tal-2018 jieħu żieda ta' 3 euro oħra fil-ġimgħa. Tajjeb li ngħidu dawn iż-żiediet huma over and above il-żieda tal-għol tal-ħajja. Ġifieri meta l-Gvern fil-budget li jmiss ħajkun qed iżid ħajat iż-żieda tal-għol tal-ħajja, dawn iż-żiediet huma esklużi dawk iż-żiediet. Ġifieri dawn ħaddiema jieħdu dawn 6 euro ħajjieħdu wkoll iż-żieda tal-għol tal-ħajja s-sena d-dieħla fil-budget li jmiss. Gregg temm jgħid li qed issir komunikazzjoni kontinwa ma' min iħaddem sabiex ikun spjegat il-mod kif se tidħol fis-seħħ iż-żieda fil-paga minima. F'każ li wieħed jixtieq dettalji jista' jċempel fuq 21 22 42 45 jew 6 jew jibgħat email fuq info.dajr@gov.mt.